Lejla tajba ħbibtej fi Stadio Castellani ta' Empoli, Juventus barra minn darhom jelbu lil Empoli bl-iskor ta' 2-0. It-tieni rebħa minn żewġ logħbiet away dan l-istaġun biex bekk Juventus telgħu għal 7 punti minħabba id-drawhom tal-ġimgħa l-oħra kontra Bologna. U rebħa tal-lum kienet importanti ħafna ġanka tħares lejn l-istatistika mill-aħħar 5 logħbiet. Juventus tilfu 2 minnhom hemmhekk, inkluż jekk tara waħda reċenti u tibqa' stampata f'moħħ l-Juventin hija meta waslet il-famuża penalità definittiva ta' 10 punti 10 minuti qabel ma kienet bdiet il-logħba tal-istaġun ieħor fejn kif kulħadd jaf Juventus tilfu bl-iskor ta' 4-1. Illum niġu għall-preżent Empoli ftit kienu kattivi kellhom xut wieħed fit-93 minuta. Jiġifieri l-Juventus illi għalqu l-logħba lejn it-tmiem u kif u bżgħar ta' ħin twal għax il-liġi tal-futbol tgħidlek jirbaħ min jiskurja l-iktar u Juventus għalkemm qatt ma kienu f'periklu li jistgħu jitilfu l-logħba biss però damu biex għalquha. Logħba li kien fiha minn kollox, kif qed ġiex goals, żewġ goals oħra imħassra wieħed għal fuq il-goalkeeper u l-ieħor għal offside kellhom Juventus ballun mal-minduda tas-sostitut Milik, ballun mal-wieqfa tas-sostitut Ken, imma finalment it-3 punti ġew. Iż-żewġ goals ta' Juventus ġew skurjati wieħed fl-ewwel taqsima mill-kapten Danilo u it-tieni goal ġie skurjat minn Chiesa wara trupas perfetta Milik li Chiesa ħakedda mhux ħażin sabiex skurjah, imma finalment skurjah. Ta' min jgħid illi goal ta' Danilo li wkoll kellu l-goal ieħor imħassar għal offside kif qed skużawni goal ieħor imħassar fuq il-goalkeeper kif qed preċedentement. Dak kien il-preludju għal goal tiegħu u kif tafu Danilo jgħab bin-numru 6 li huwa n-numru tal-Mikpi Captain Gaetano Scirea illi eżatt bħallum 34 sena ħalla din id-dinja f'aċċident ta' traffiku ġewwa il-Polonja. Xi ħaġa li ħadd gost issa kienx kombinazzjoni jew le. Dika ħaġa oħra ħadd gost minkejja l-gowl ġie mħassar l-offside ta' Pogba imma n-nota stunata kienet li huwa ħareġ mat-tobba tal-klabb ħass x'inġeri u nistenna sta fil-ġranet li ġejjin iktar testijiet mediċi u l-fatt li skurja Chiesa t-tieni gowl tal-istaġun hija xi ħaġa pożittiva wkoll meta niftakru kemm ġej minn żmien mhux daqstant feliċi. Mela, ngħaddi naqra iktar fid-dettall fuq il-paġelle. Il-Perin intieħ 6 Perin ftit li xejn prattikament kien impenjat illum. Gatti 6.5, Gatti kien il-plejer li rebaħ penalti fl-ewwel taqsima ninkariga minnu Dusan Vlahovic li sfortunatament fallih. Imma Gatti wkoll kien ħafna attent. Bremen naħseb mill-3 logħbiet li lab s'issa kienet l-aħjar prestazzjoni. Intieħ 6, Danilo apparti il-grinta li juri dejjem issibu hemmhekk ħaqqu 7. McKennie lagħab fuq il-lemin. Nirritanx jolqotni jiena fil-lemin. Kemm jolqotni f'nofs il-ground. Imma ngħidu li f'nofs il-ground ikun aħjar minn fuq il-lemin.
5.5 sostitut minn wara lejlaħ mhux ħantih vot. Miretti jagħmel ġizbali għalkemm żmarka ruħu tajjeb imma anke tilef il-blalen, ġieli li jgħaddem naqa' dejjem fl-opinjoni miżera tiegħi. Sostituit minn Pogba illi Pogba ħaqqu 16 kellu nofsija tajba ħafna. Locatelli f'nofs il-ground illum kien tajjeb ħaqqu 6 u ħasra li ġimur karta safra li fl-opinjoni tiegħi kienet xejn. Rabiot ħaqqu 6 forsi s-sena l-oħra kienet aħjar, imma x-xorta l-preżenza tiegħu tiswa ħafna. Kostic ma nagħtix torza barra lil Allegri mhux jilagħbu għax l-lum kien verament prevedibbli fil-lob. Ħaqqu 5.5 sostituit minn Cambiaso li l-lum ġdid wara forma tajba ħafna kif wara fl-ewwel logħba ħaqqu 6.5. Chiesa ħaqqu 6.5 anke l-azzjonijiet li krea sostituit minn kien nintih 6. Vlahovic ħantih 5. Vlahovic wafa l-penalti tilef rasu sfortunatament. Beda jkun ħafna nervus u dik ir-raġuni tittieħu vot daqshekk baxx. Sostituit minn Milik l-lum kell prestazzjoni tajba ta' 6.5. Allegri 6.5 Juventus ikkontrollaw mill-bidu sal-aħħar il-partita. Ovvjament nkomplu nimxu logħba għax l-istaġun huwa twil, issa jmiss il-waqfa tan-nazzjonal u l-logħba ta' wara l-waqfa tkun ma' min tkun dejjem tkun triki biex nużaw ma' eżatta bl-Ingliż. Aħseb wara meta tkun mal-Lazio li l-bieraħ uru forma tajba meta rebħu lill-Champions Napoli li skor ta' 2-1. Jiena rigward il-logħba kontra l-Empoli m'għandi aktar xejn nżid. Ħlief li ngħid forza Juve u fejn alla fine kif inħobb nagħlaq ħafna mill-filmati tiegħi. Issa nistidinkom biex ngħaddu għal-waqfa ta' reklami ħalli mbagħad wara ikun hemm l-analiżi tat-tiġrija tal-Formula 1 li saret iktar kmieni illum il-ħadd wara nofsinhar. Illi qed tajjeb ibti u niltaqgħu wara il-logħba kontra il-Lazio fejn m'hemmx x'jaqsmu logħob mis-serja Taljana. Saħħiet ħbieb. Trattanti tal-futbol reġa' wasal dak iż-żmien tas-sena u din is-sena ser ikollna novità importanti hekk fil-logħba tant mistennija minnkom ser ikollha isem ġdid. FC24, il-logħba tal-futbol li Game Breaker ser ikollu disponibbli fi ftit ta' żmien ieħor fuq diversi pjattaformi tan-Nintendo għal €65 u tal-PlayStation għal €75. Għalhekk nissuġġerulkom tgħaddu fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa bil-Kirkara u tirriservaw il-kopja tagħkom FC24 biex ma toħorġux mid-diżappuntati għax l-isem veru nbidel imma l-kwalità u l-eċċitament li se toffri din il-logħba ser jibqa' l-istess ta' dejjem. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari.
Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Catalan, ir-ristorant għalik. Mela, il-lejl it-tajjeb, ħbib, u nsellmilkom jiena hawnhekk Andrew Zarb flimkien ma' Wayne Mikallef hawnhekk, kif aħna Wayne? Alright, ta' kollox sew? Iva ta' grazzi, u għadinaw biex niddiskutu naqra dwar il-Formula 1 wara t-telli, għalli kellna l-weekend li għadda ġewwa Monza fejn jekk direzzjoni tina l-grafika fejn naraw il-klassifika tal-ewwel tlieta kif spiċċaw fit-teliqa ta' qabel, naraw kif Max Verstappen reġa' rebaħ ġewwa Monza waqt li sieħbu Sergio Perez spiċċat tieni u Carlos Sainz għal Ferrari fil-home race tagħhom tajjeb insemmu la darba kienet ġewwa Monza l-Italja spiċċat tielet għat-tim tagħhom. Ukoll tajjeb ħafna nsemmu li Max Verstappen kiser rekord ta' 10 rebħiet konsekuttivi. Il-bqija tal-ewwel 10 imma u nitkellmu fuq aktar tard imma qabel dak inkomplu bl-ewwel 10 tal-klassifika fejn naraw Charles Leclerc tal-Ferrari fir-raba' post. Spiċċa fir-raba' post imbagħad sewwieqa tal-Mercedes, George Russell u Lewis Hamilton fil-5 u 6 post rispettivament, Alexander Albon fis-7 post, Lando Norris fit-8 post tal-McLaren, Fernando Alonso 9 post u Valtteri Bottas jikseb punt għal Alfa Romeo wara ħafna żmien għal dan it-tim bla punti. Imma lura l-punt li semmejna qabel Max Verstappen kif nafu kiser rekord fil-Formula 1 għamil moment storiku ta' 10 rebħiet konsekuttivi u bekk kellek il-rekord li kellu Sebastian Vettel ta' 9 rebħiet fuq xulxin. Xi tgħid li fuq għadin Wayne? 10 rebħiet fuq xulxin niftakar ngħidlek lilek darba. Wieħed mir-rekords li qatt ma jinkiseb fil-Formula 1 kien dak ta' Vettel ta' 9 rebħiet fuq xulxin jekk tiftakar nisew ngħidlek. Iva. Iżda qegħdin hawnhekk Qed ngħidu li nkisret. l-10 rebħa konsekuttiva ta' Max Verstappen. Ovvjament, mhuwiex l-iktar żmien entertaining fejn jidħol il-Formula 1 bħalissa, però bħalma qal Crofty aħna qegħdin naraw l-istorja, qed tinketeb l-istorja quddiem għajnejna u ħanerġa' ngħidha darb'oħra ma naħsibx li ħajkun hawn xi sewwieq ieħor li għal-laqas fil-futur ġejjieni li ħajkun kapaċi jikseb iktar minn rebħiet konsekuttivi ta' Verstappen. Tajjeb, ngħidu li 10 rebħiet konsekuttivi naħseb Mhumiex it-tmiem. Jista' jagħmlu 17 għalija naħseb. Hemm potenzjal, eżatt, potenzjal qawwi biex ikompli għaddej sa fejn ħajasal hija issa d-domanda u mhix ċajta u ħanajdu kollox. Vera, ir-Red Bull għandhom l-aħjar karozza bħalissa u merita jirpu kważi kull tellieqa dis-sena nistgħu ngħidu. Imma xorta hija fit fenomenali 10 rebħiet fuq xulxin mhijiex ċajta, kull ma tieħu żball wieħed żgħir f'tellieqa waħda u sekwenza tieqaf ħabta sabta. U naħseb ukoll ħafna nies ma nnutawx li lejn l-aħħar Verstappen kważi kellu naqra ixu. Iva. Fil-fatt rajt xi ħaġa li kieku Tsunoda ma waqafx fil-bidu kienet issir la poħra u Verstappen jafqas kien jirbaħ. Iva, fatt beda jislowja ħafna. U anke Monza hija waħda minn dawk it-trakek li naqra kifra fuq il-breaks u fil-fatt għandur fuq sewi ieħor anke Hamilton kellhom inkwiet fuq il-breaks tiegħu il-Mercedes, jiġifieri
kienu fortunati minn daqshekk, imma biex taraw kemm għandna ngħidu dejjem jirbaħ da 10 repit fuq xulxin, u għandu l-aħjar karozza mhux ovvja ħajamilha, imma naraw kemm hija xi ħaġa li l-ewwel konsistenza, tu konċentrazzjoni u tri execution minn fuq s'isfel. Ħaġa waħda tmur naqra ħażina u daqshekk tispiċċa is-sekwenza tmut, jiġifieri. Eżattament, u apparti Verstappen naħseb Red Bull lissa ilhom naħseb 15-il telliqa nfejla minn ma jitilfu race. L-aħħar waħda li rebħu li ma kienx Red Bull kienet Mercedes fil-Brażil. Rebaħ George Russell. Kollox perfetta għandu Red Bull. Tantu hekk għandik statistika jien la darba qed insemmu Red Bull. Mill-aħħar 25 telliqa ir-Red Bull falle waħda biss li kif semmejt dik tal-Brażil biex tara u Max Verstappen minn għalija ma rebaħx biss tlieta minn dawk l-24. Ġifieri 21 rebħa ta' f'dak iż-żmien. Assoluta. 12 rebħa ta' diġà minn 14 dis-sena. Is-sena l-oħra nfakrek kisser ir-rekord tal-iktar rebħiet f'sena f'staġun wieħed. Billi kiseb 15 rebħa, ir-rekord ta' qabel kien 13. Dis-sena jerġa' jikser ir-rekord tiegħu. Probabbli jerġa' jiksirha b'dir-rata. Diġà 12 minn 14. Għandu jkun jista' jirbaħ fuq 20 telliqa. 20 jekk jirbaħhom kollha. Għax għad baqa' 8. Ovvjament però dit-telliqa li jkolli ngħid. Naħseb l-unika telliqa li rajna tipo ta' ġlieda għall-ewwel post. Ekku, ma kienx straightforward pura. L-effort u l-grinta li wera Carlos Sainz biex jiddefendi dak ir-riżultat tal-Ferrari li għalkemm jiena u l-editur Antonello Giri nħobbu naqalawlhom hawnhekk verament ħadd gost mara l-Ferrari jiġġieldu. Taw prestazzjoni b'saħħtu. Ma kellhomx dispjaċihom. Eżatt, ovvjament kien hemm dik il-ġlida tal-aħħar bejn Charles Leclerc u Carlos Sainz mill-aqwa win-to-win battles li rajt tal-aħħar fil-Formula 1. Semmejt Carlos Sainz ippermettili ngħid ukoll li sfortunatament wara t-telliqa rajna xeni naqra koroħ li ġraw kważi fil-konfront tiegħu ipprova jinstera. Jiena personalment inħossni dispjaċut ħafna u fortunatament nirringrazzjaw lil bambin li kulħadd ma weġġa u thankfully u ma nsteraqx għax mid-dera ippruvaw jisirqulu Arlott iżda reġgħu ħaduha. Bejn Verstappen u Sainz insemmu Sergio Perez li beda mill-5 post. Rimonta diċenti on the whole. Il-Ferraris ma kienux ħfief biex telibhom, rid ħafna paċenzja. Verstappen fil-fatt ma libx il-Sainz mill-ewwel. Issa vera Monza mhix neċessarjament leħfef trakka biex taqbes għalkemm ħafna nies jgħidu li hija ħafifa. Imma tinduna li Carlos Sainz kellhom armi Ferrari. U għessax strategically ma għamlu xejn ħażin, ma setgħu jagħmlu xejn iktar, tant kemm kellhom pace advantage fil-ħar mill-aħħar ir-Red Bull li eventwalment elbuhom. Il-Ferrari naħseb Monza kienu l-iktar tim li taw taqtija u ġiħtaras li Red Bull naħseb. Ovvjament Red Bull kien fuq ċaħħeta u wara 16 lap. Kienet kważi inevitabbli imma meta tara ċertu prestazzjonijiet il-gaps kienu vera għoljin ta' dawk it-tliela fej kellek xi red flag lejn it-tmiem jew spiċċajna b'safety car lejn l-aħħar u forsi qarqet ftit l-istorja. Di kienet naħseb għadha mill-iktar avolja l-gap kienet forsi naqrola minn xi tliela oħra li rajna tul l-istaġun fej attwalment ħassejt li kien tim li attwalment fit-telliqa taw naqra kedda li. Xi 7 sekondi għandek rabaħ Min għalija xi 7 minn fuq Perez u forsi xi 3 jew 4 oħra minn fuq Carlos Sainz mhux wisq għax Perez ma tantx ħarab fil-fatt.
Eżattu, Perez beda minn wara kol. Perez kellu tal deċanti kol. Immurru naqta allura fil-klassifika, Alex Albon, reġaw irja Iva, tajb oħra. iżda Williams sfortunatament Wayne ma il-prediction kisibx tiegħek podju, jwa ma zamx maħħa, imma xorta punti sodi ħafna l-dattim, ma nsemmux li l-ġimgħa l-oħra kiseb punti tajbin ħafna wkoll ġewwa Zandvoort. Williams isa karozza improvjat ħafna ġifiri, they're moving Għamlu the right qabża direction ċara, fl-aħħar. Iva, għamlu qabża ċara, tidduna. Fatti Logan Sargent, bid-difetti kollha tiegħu spiċċa 11 il-post ma marx ħażin f'Monza. U f'Zandvoort fit-telqa ta' qabel kellu hydraulic failure fil-fatt, u power steering marritlu fil-fatt, Ejja, u fuq l-qabta ma kienieċ driver error. Le, Williams il-qabża bdiet tara fatti issa qegħdin fis-seba' post u qed jibdew jidhru naqra komdi hemmhekk f'salt wieħed. Ħarbu naqra. jisom ħarbuhom il-qaz għal-Pawr, Ekku. għal-Patawri, jisom qabżuhom sew issa. Issa naraw naqra l-klassifika tas-sewwieqa. Tal-klassifika tal-kostrutturi fejn naraw Red Bull jinsabu fl-ewwel post. Mbagħad għandek il-Mercedes it-tieni, il-Ferrari issa bir-riżultat tagħhom ngħidu f'Monza qabżu l-Aston Martin, Red Bull għandhom 582 punt. Mercedes 265, Ferrari 228, Aston Martin 217, u bat għandek McLaren fil-5 post 115, Alpine 73, Williams għandhom 21, Haas 11, Alfa Romeo 10 u Alfa Tauri b'3 punti. Rrid tinsemmi l-Alfa Tauri attualment, la darba qed insemmu kampjonat ta' kostrutturi. Kif nafu ġewwa Zandvoort fil-practice Daniel Ricciardo kellu ħabta u sfortunatament weġġa' idu u dan l-aħħar u ma sarx ġewwa Zandvoort u laqqas ġewwa Monza u mhux mistenni laqqas isuq ġewwa Singapore u Japan li huma żewġ titli li jmissu wara din. Ir-replacement tiegħu Wayne li jimlos. L-opinjoni tiegħi missom ġust iżommu l-sarġi tal-qija tal-istaġun. X'għad? L-opinjoni tiegħi missom iżommu ħal-qija tal-istaġun li sar. Sorry. Ekku, l-osin għalija vera ġiex prestazzjonijiet vera sodi. Kien ferm viċin ta' Tsunoda. Ekku, kompetittiv. Kellu tal-liqa tajba f'Monza, kien għandikun spiċċa per 11 u 12 post. Min għalija 12 post. Zbalji kienu minimi, ma rajnix zbalji. Min għandu jiġifieri dana naseb ħaqqu ċans. Għabat iktar minn Nick De Vries, per eżempju. Jien il-raġunament tiegħu li għandhom iżommuh fuq Riccardo għax Riccardo jisu żmienu hija naqra popular opinion ma żmien jisu spiċċa fil-Formula 1. Jien isni nara Aħjar nagħtu chances lil drivers iżgħar. Ekku, dik waħda. Imma dik waħda Wayne. Issa għanna program il-ġimgħa d-dieħla nitkellmu naqra fuq il-market tas-sewwieqa. Imma hemm ukoll semmejt Ricciardo jien għandi feeling li iktar kien sa punt sott it-toqba u issa taw ġi vera b'ċirkostanzi naqra fortunati li jimlosin, imma s'issa naħseb iridu ngħidu. Ħadu ċans. Fejn ħadd ieħor dis-sena f'dak it-tim ma ħax iċ-ċans. Nkun onesti. Li rridu naraw, mbagħad naħseb fejn sol kostrutturi, il-Ferrari issa qabżu l-Aston Martin li bider li qed jaqgħu lura ftit qed narhom jien. Fernando Alonso jekk id-direzzjoni tista' ġibilna fil-klassifika tas-sewwieq għadu fit-tielet post. Min għalija għadu fit-tielet post u b'xi mod qed ikaxkarhom. Iżommhom ħajjin imma Lance Stroll mhux jagħmel wisq. It-tieni sewwieq naqgħet ma' xejn jgħidu l-verità. Naqra fjakki. Jekk nistgħu forsi naraw xi kummenti Wayne li is-segwaċi tagħna segwew.
Mela, Għanna, dan kien dan kien ċappara, ċappara. jedilna Grande Red Bull, ovvjament għaxar repeating field fuq ta' Verstappen, palma semmejna qabel. U ma Luka ninsewx li jedilna huma 15 repa konsekutiva, dik eżattament. rekord għalija wkoll, Di għalihom botta, ukoll. di botta lik naħseb. Zar. Lewis Hamilton is finished. Għamel zbal, Għamel żball veru, banali ma tortijaw. nistenniex minn stufir Iva? ta' kalibru bħalu. Le, dik Iva m'għandux mal-lewża li tajlu spiċċut. Qed mur naqra estrem u bat Kiexja. taħseb jiena. Ħarira, li żbalja mid-darba u fuq stess għala, wara t-telli fis-seri ma nasibx għandu xi gerger minn daqshekk. Għalija dis-sena għansi Hamilton kellu prestazzjonijiet on the whole. Pjuttost sodi. Naħseb laqwa tlet sewi għadda l-istaġun kienu Verstappen, Hamilton u Alonso. Eżatt, Li- Alonso. U mbagħad Antonello Abela qed jgħid fidejn il-Mercedes biex iwaqfuhom f'Singapore. Jemmen li possibilment jistgħu jagħmlu għadikinar. U ħankun onest miegħek Antonello mhux se ndur Yeah. mal-lowża. Le, Red Bull għandhom il-pace biex jirpu kull tellieqa on merit din is-sena. Jekk tassumi li ċirkostanzi ma jmorrux kontrihom b'mod freak, Red Bull dis-sena għandhom biex jirpu kull tellieqa on merit. Rajnija, meta tara sampil ta' 14, tibda tinduna ċar. 14 għandek sampil. Size enormi ħafna għandek. Kull tip ta' Zaket trakka għandek. Kull tip ta' trakka Jina kellna li discord. l-unika ċans li Red Bull kellhom biex ma jirpux tal-liqa kienet Monaco l-ikbar. Ekku, għax Alonso fil-faġġi viċin ħafna l-pole position. Ija Alonso u kiku ma niftaka kiku ma Eżgur meta bdiet ix-xita. Kien jirbaħ. Għadu naqra l-Aston Martin hemmhekk, tilfu naqra opportunità vera. Imma gejn, Monaco kieku l-Aston Martin ħadu l-pole, jaf kienet tkun storja oħra, dik probabbli l-iktar ċans. Imma u koll hemm ċans forsi li xi tim iġib xi upgrade kbira u forsi Ekku forsi b'xi mod dik, bħal per esempio fl-2020 niftakar Mercedes kienu kemm kien hemm xi tlielaq fejn ġraw freak events u rebħuhom jina bħal Pierre Gasly u hekk. Pierre Gasly u Sergio Perez kienu żewġ U free Sergio wins. Perez però fl-aħħar tal-liqa tal-istaġun Verstappen rebaħhom pure pace. Red Bull kienu ġibu upgrades tajbin u fil-fatt Verstappen rebaħ l-aħħar tal-liqa kien dak l-istaġun. U ma ninsewx li kien rebaħ waħda iktar kmieni fl-istaġun. Imparti għax Mercedes kellhom tire degradation naqra f'ira. Jien l-unika mod li nara li Red Bull ma jfux tal-liqa da season li fadal hija jekk ikun hawn xi freak race li jista' jkun. Dik dejjem dika. Però ovvjament operation li Red Bull das kemm ma tajbin jisom qatt ma jista' jiġrilhom xejn. Veru, għax kien hemm laqta fis-sekwenza tal-10 rebħiet li setgħu fattru. Zandvoort u żgur, l-ewwel waħda li tiġini f'rasi. Ma ninsewx li f'Zandvoort. Perez biddala fil-bidu, Perez daħal l-ewwel għall-intermediate tires u gwadanja fuq Verstappen. Issa vera il-Red Bull stess, qed ngħidu għaw. Iżda Verstappen xorta kellu l-pace biex jelbu, xorta jelbu faċilment. Relatively speaking. Ovvjament fil-pit stops li ma naqbix ma dik id-deċiżjoni li għamlu. Dik kienet questionable. L-ewwel ikun naqbix. Iżda hija naħseb xorta nasal ngħid li anke kieku għamlu operation li bil-kontra effectively dik l-undercut daħlu l-Perez l-ewwel. Xorta kont nara l-Verstappen jelbu, ġifieri biex tara kemm għaddi dik il-fiduċja. U dik hemm element ta' Verstappen li tixħetlu sfida, tixħetlu. Jeliba. Hamilton u kol ta' kien dominanti. Tifimniex ħażin, imma kellhom lu teammates li speċjalment naħseb Rosberg. Rosberg kien xaħat very much capable of beating him on a regular basis. Ħanajdu hekk, if not wholly consistently. U Valtteri Bottas żgur fil-ġurnata
meta ġurnata tiġi tajba kien żgur kapaċi jelbu. U ġili kien hemm anke oppożizzjoni kapaċi telli għalaw, telli għalem, jirbħu on pure pace fi żmien il-Mercedes. Ekku. U allura naħseb diki Verstappen hemm l-arja ta' tixħed sfida tixħedlu xorta ħajliba u anke t-tim huwa naqrek. Imma insomma biex nagħlqu wejn naħseb nistgħu nduru qabel ma nagħlqu nduru naqra fuq il-kampjonat il-klassifika tas-sewwieqa. U jekk Hija jekk id-direzzjoni tina l-grafika. Eżattament, Max Verstappen jinstab l-ewwel fil-klassifika Eżatt. 364 punt, Sergio Perez wara 219 punt, Fernando Alonso jibqa' fit-tielet post Eżatt. 170, Lewis Hamilton 164, Carlos Sainz is-sitt post 117, 117. issa jinsab qudiem Sergio Charles Leclerc li jinsab 111 punt, George Russell 109 u Lando Norris 79. 79. Nasib hemm naqra battalja bejn George Russell u żewġ sewwieqa Ferrari għalfini tal-klassifika U min tas-sewwieqa. jispiċċa tielet fil-klassifika. Dik ukoll. Bejn Alonso u Hamilton. U issa d-domanda retorika hija meta se jikkonferma li nnifsu ċempjon tad-dinja Verstappen. Li nista' ngħid żgur ma jistax jagħmilha ġewwa Singapore, ma jkollux il-punti. Japan hija l-ewwel ċans fejn jista' jagħmilha, iżda nissogra ngħid jiena personalment ngħid li hija highly unlikely biex jagħmel hekk irid jiskorja imqar 35 punt iktar minn Perez minn 52 possibbli f'dawk iż-żewġ tliela, allura din hija projection li qed nagħmel jien ta' meta se jirbaħ il-kampjonat Verstappen. Allura naħseb Japan fil-waqt li hija possibbli hija unlikely, realistically irrid li Perez ikollu DNF f'wieħed minn dawn iż-żewġ tliela, imbagħad għandek l-sprint ġewwa l-Qatar li xorta hija unlikely li jagħmilha ġewwa sprint. Imma mbagħad għandek it-telqa tal-Qatar fejn probabbli iva, naħseb skont il-projection iva, jiena naħseb li ġewwa Qatar għandu mezzi biex jirbaħ il-kampjonat matematikament, ovvjament, qed ngħidu hawnhekk. Għal kollox, inti naħseb tasal taqbel miegħi wejn li Qatar probabbli. Ma tantx jinteressani meta jirfu għax żgur ħajirfu jiġifieri. Oh, ekku. U xi jekk jirfu meta ħajirfu. Eżatt, meta dan. Jirfu meta jirħit, onestament. Ekku, jekk jirbaħa ġewwa Ġapan min għalija ikun equal the record. Schumacher ta' 2002 naħseb. 2002 blikta with most races to spare kien għatfadal 6 dik is-sena tal-2002 u wara Japan ikun għatfadal 6 tliela Qatar 5 li tkun rekord meta tqis li bdejna nagħtu 25 punt l-valur ta' rebħa. Il-more or less modern day point scoring system. Issa vera orajt daħħalna l-sprints fin-nofs u ħaġa oħra. Imma xorta hija għax Sebastian Vettel kien għamilha berba u sena oħra Verstappen berba wkoll kien għamilha. Jiġifieri biex tarax dominanza Hamilton l-aħjar li qatt tagħmilha kien għatfadal 3 titla fl-2015 u l-2020. Jiġifieri biex tarax dominanza wejnu. Naħseb tasal taqbel miegħi. Biex nara l-aħħar ħaġa tat-teli tajjeb insemmu għax il-ħinet jafas. L-editorju għalih Scarpias tiġa fastest lap ukoll minkejja li spiċċa barra l-punti. Eżattament. Allura ma kisibx il-punt tagħha. Però ovvjament xorta tinsab l-istatistika bħala l-ewwel fastest lap li qatt kiseb Oscar Piastri. Użu. Minuta 25.072 f'dawra 43 tat-tellieqa. Naħseb diskutejna biżejjed hemm gost diskuti. Dejjem nieħoltu gost eżatt Formula 1 miegħek. Bla dubju grazzi lilek. Biex nara nixtieq nirringrazzja l-sponsors tagħna l-Catalan Grain Baker u Spaces u The Barber Room.
Tajjeb nsemmi wkoll li il-programm li jmiss ħajkun botta u risposta il-ħamis li ġej, jkun immexxi minn Antonello Bela. U għal-fans tal-Formula 1 ukoll jiena u Zarb ħanerġgħu tarawna bħallum ġimgħa fejn ikollna programm niddiskutu transfer market. Flimkien ma' Antonello Abela, Eżattament, fejn diskutu transfer market ta' dal-istaġun ta' Formula 1 u l-istaġun li ġej, ovvjament. Eżatt. Unfakkarkom ukoll biex tagħmlulna like fuq il-paġna ta' YouTube biex nikbru fuq dik il-pjattaforma ukoll. Grazzi lilek. U dan il-video sa fejna fin jerġa' jitla fuq il-YouTube jiġifieri tistgħu terġgħu taraw hemm wara. Eżattament. Ningrazzja lilek Zarb u nirringrazzja Ringrazzja lilek Wayne u grazzi lil Antonello wkoll li jmexxi il-programm minn wara l-kwinti. Grazzi ħafna. Lejlek tajjeb.